Lion Zone Malta hija organizzazzjoni internazzjonali li taħdem biex tgħin lil minhu fil-bżonn u toffri għajnuna biex isiru proġetti li jitgawdew mill-pubbliku. Din l-organizzazzjoni twaqfet 100 sen ilu u bilan li tfakkar dan l-anniversarju importanti ħawlu 100 siġra ta' żebbuġ fil-ġnien tad-Dar tal-Providenza. Lion Zone għandha fiħdana mal-180 membru minn 4 ferat f'Malta li l-koll jorganizzaw attivitajiet filantropiċi biex jgħinu lil minhu fil-bżonn. Kif spjegat Mariana Bela, chairperson ta' Lion Zone Malta. Għamilna proġetti varji għaw Malta mill-restawr tal-affreskos ta' Sant'Agata, għamilna klab ieħor għamel restoration fuq l-appartamenti fid-Dar Qalb ta' Ġesu, Santa Venera, u dejjem ngħinu bħala Lion Zone ukoll tajna xi snin ilu equipment li jiddetektja l-glaukoma, equipment fil-polyclinics kollha ta' Malta. Għal din l-attività attendiet il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka li ringrazzjat lil Lion Zone Malta tad-dedikazzjoni tagħhom. Hija fakret kif il-Jum Internazzjonali għal persuni b'diżabilità li se jiġi mfakkar is-Sibt għandna niftakru f'dawn il-persuni u fil-ħidma li twettaq id-Dar tal-Providenza.